Ir-rebbieħa tal-Premju għall-Arti organizzat mill-Kunsill Malti għall-Arti fuq bażi annwali se jitħabbru waqt serata tal-loti tal-premjiet fil-Forti ta' Sant'Angelo u l-Birgu nhar l-Erbgħa li ġej. Din hija l-5 edizzjoni tal-Premju għall-Arti u ġiet wara sentejn ta' serati virtwali minħabba l-pandemija. Għal din is-sena, il-Kunsill Malti għall-Arti rċieva aktar minn 100 nominazzjoni u għal kull kategorija kien hemm 3 nominazzjonijiet li spiċċaw fil-finali li r-rebbieħ tagħhom se jitħabbar fis-serata tal-premjiet. Din l-edizzjoni tal-Premju għall-Arti għandha 14 premju li 10 minnhom huma kompetittivi u 3 huma onuri bi premju speċjali li jingħata wkoll għad-diskrezzjoni tal-Kunsill Malti għall-Arti għal kontribut straordinarju lejn l-arti u l-kultura matul is-sena, premju li se jingħata l-ewwel darba waqt din l-edizzjoni tal-Premju għall-Arti. Min-naħa tagħha d-Direttura għall-Fondi u l-Istrateġija tal-Kunsill Malti għall-Arti, Marjan Kawki, uriet is-sodisfazzjon tagħha lejn l-iżvilupp kontinwu li isir fis-setturi kreattivi u kulturali minkejja l-isfidi li ġabet magħha l-pandemija. Propju qed niċċelebraw l-eċċellenza. Fil-fatt din il-ġimgħa ħankunu qed inħabbru r-rebbieħa tal-10 premijiet ta' 3 onuri u wkoll hemm premju speċjali. Dan se jiġri waqt performance anke tal-organizzazzjonijiet kulturali. Intant waqt l-istess konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali, Owen Bonnici, qal dan il-premju juri l-importanza li l-awtoritajiet tal-pajjiż jagħtu lill-arti u l-kultura f'pajjiżna. Dan il-mod inkunu qed noħolqu ħidma biex dak li jkun itejjeb il-prodott u l-espressjoni kulturali tiegħu. Rajna li kien hemm konkurrenza kbira dan il-premju għall-arti li jawgura tajjeb ħafna. U dan huwa premju mfittex mill-artisti mill-komunità kulturali f'pajjiżna u dan itina kuraġġ biex inkomplu nagħmlu aktar xogħol dan it-tip. Iċ-ċerimonja tal-Premju għall-Arti 2022 se tintwera b'mod dirett fuq il-pjattaformi tal-midja soċjali tal-Kunsill Malti għall-Arti nhar l-Erbgħa fit-8:30 ta' filgħaxija.